Il-Bank Ċentrali ta' Malta ippubblika l-analiżi tiegħu dwar l-iżviluppi fl-ekonomija Maltija fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena. Bejn Jannar u Marzu tkabbir reali fil-prodott domestiku gross kien ta' 4.6% li hu 0.2% ogħla meta mqabbel mal-kwart ta' qabel, jiġifieri l-aħħar 3 xhur tal-2023. Il-Bank Ċentrali rrapporta li l-iżviluppi fis-suq tax-xogħol baqgħu pożittivi. L-impjiegi fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena kibru b'4.6% waqt li r-rata tal-qatt baqgħet fl-istess ilma ta' 3 xhur ta' qabel u ferm anqas mill-livell irreġistrat fiż-żona euro. Mill-analiżi tal-Bank Ċentrali joħroġ ukoll li fl-ewwel 3 xhur tas-sena kompliet tittaffa l-pressjoni fuq iż-żieda fil-prezzijiet tal-konsumatur. F'dan il-kuntest issemma li l-indiċi armonizzat tal-prezzijiet tal-konsumatur niżel għal 2.7% fl-aħħar ta' Marzu. Meta wieħed jeskludi l-enerġija, l-ikel u t-tabak, dan l-indiċi niżel għal 2.2%. Il-Bank Ċentrali ħares ukoll lejn il-finanzi pubbliċi fil-perjodu Jannar-Marzu ta' din is-sena. Filwaqt li d-deficit tal-Gvern bħala proporzjon tal-prodott domestiku gross naqas b'1% meta mqabbel ma' kif kien fl-aħħar kwart tas-sena l-oħra, il-proporzjon tad-dejn fil-prodott domestiku gross żdied marġinalment.